L-għanew lini tal-budget 2014 huwa li jinċentiva li l-min jixtieq jaħdem. Biex jilħaq dan il-għan il-gvern prezenti, żamm il-weda li jwaqqaf il-Kumitat tal-Jobs Plus, li diġa beda bil-ħidma tiegħu. L-introduzzjoni ta' Child Care Centers b'xejn sertejn li l-familji jsibu l-bilanċ bejn id-dmirijiet familjari u dawk tax-xogħol. Sa nibdew inwettqu din il-weda billi ninvestu kważi 4 miljun euro sabiex mis-sena d-dieħla nibdew nagħtu das-servizz b'xejn lil dawk il-familji fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu jew f'każ ta' ġenitur wieħed dik il-persuna taħdem. Il-gvern se jkompli naqqa' 16 xahal dawk li jibatu l-itfal tagħhom f'Child Care Centers bi-ħlas. Għal dawn il-ġenituri l-eżenzjoni tat-taxxa ser tiżdied minn 1300 euro għal 2000 euro. Familji li jsibu diffikultà biex ilaħqu jwaslu l-itfal tagħhom l-iskola u jaslu fil-ħin għax-xogħol ser ikunu jistgħu jwaslu lulidhom sija qabel il-ftuħ tal-iskola u t-tfal jingħataw kolazzjon nutrittiv. Il-gvern se jifranka t-taxxa lil-nisa li joħorġu jaħdmu biex iżid ir-rata ta' parteċipazzjoni fis-suq tax-xogħol. Nisa miż-żewġa ta' aktar minn 40 sena u li ilhom aktar minn 5 snin ma jaħdmux ser ikunu eżentati mill-ħlas tat-taxxa jekk id-dħul tagħhom ma jaqbisx il-paga minima u r-raġel tagħhom ikompli jħallas it-taxxa bil-komputazzjoni tal-miż-żewġin. Tibda titwettaq il-proposta tal-garanzija għaż-żgħażagħ biex dawk iż-żgħażagħ li ma jkunux fl-edukazzjoni ikollhom xogħol jew jingħataw taħriġ biex isibu x-xogħol. Fl-ewwel garanzija 350 żagħżugħ u żagħżugħa li huma inattivi jew qed ifittxu x-xogħol ser jibbenefikaw minn attenzjoni individwali biex jintegraw fid-dinja tax-xogħol jew jibdew kors. Dawn iż-żgħażagħ se jibbenefikaw minn ħlas ta' 1440 euro bl-investiment ta' din il-garanzija ilaħħaq iż-żewġ miljun euro. Investiment ta' 350,000 euro biex ikun inċentivat min iħaddem u joffri work placements u skemi ta' apprentistat. Min iħaddem se jgawdi minn deduzzjoni tat-taxxa ta' 600 euro għal kull work placement u 1200 euro għal kull apprentistat. Xogħol f'għawdex għall-awċin. Daħlet fis-seħħ il-Work and Training Exposure Scheme bis-spiża ta' 1.1 miljun euro. Imġeddet ukoll Employment Aid Program b'investiment ta' 2 miljun euro. Se jkun inċentivat it-taħriġ u l-impjieg ta' persuni qiegħda li għandhom bejn il-45 u l-65 sena. Ser tingħata deduzzjoni fit-taxxa ta' dħul ta' 5,800 euro għall-ewwel sentejn għal kull persuna li tittieħed mir-reġistru tal-qatt. Kumpaniji li jimpjegaw ħaddiema ta' bejn il-45 u l-65 sena se jgawdu minn deduzzjoni fit-taxxa ta' 50% tal-ispiża fuq it-taħriġ ta' dawn il-ħaddiema sa' massimu ta' 400 euro. Inċentivi għal dawk li ilhom jirreġistraw għax-xogħol aktar minn sentejn u li jridu jaħdmu. Ser titħol sistema ta' tapering biex il-benefiċċji soċjali jibdew jonqsu fuq medda ta' żmien minn flok f'daqqa u b'hekk titħol tranzizzjoni mir-reġistru tal-qatt għad-dinja tax-xogħol. Inkoraġġiment lis-single parents li qegħdin fuq l-assistenza soċjali biex jingħataw kreditu ta' bejn 200 u 1000 euro meta jidħlu għal taħriġ vokazzjonali intensiv jew inkella jekk jidħlu fis-sistema edukattiva full-time. Sa dan it-tant biex ikompli jinċentiva x-xogħol, il-gvern se jkompli naqqas ukoll il-burokrazija. Il-ħatra ta' kummissarju kontra l-burokrazija uriet bl-aktar mod ċar kemm kien meħtieġ x-xogħol f'dan il-qasam.